Kienet il-ġurnata dedikata lid-Duluri propju 7 ijiem qabel jum il-ġimgħa l-kbira, l-Għaqda Mużikali Sant'Andrija se tippreżenta kunċert bl-isem Stabat Mater. Kif jixed l-isem dan il-kunċert ta' mużika sagra adattata għal dawn iż-żminijiet mill-penna ta' wħud mill-akbar kompożituri internazzjonali u wkoll Maltin. Fil-fatt fil-kunċert se jiġu esegwiti 11 silta mużikali b'kompożizzjoni ta' Luigi Cherubini, Giovanni Battista Pergolesi, Wolfgang Amadeus, Mozart, Giuseppe Verdi, Giocono Rossini, Gregorio Allegri, Gabriel Faure, kif ukoll xogħlijiet minn kompożituri Maltin bħal Vincenzo Caruana Spiteri u Reishi Berras. Dan il-konċert se jkun qed isir ukoll f'sena li fiha l-Għaqda Mużikali Sant'Andrija qed tfakkar il-140 sena mit-twaqqif tagħha. Il-Banda Sant'Andrija se tkun taħt id-direzzjoni tas-surmas tagħha Maestro Michael Polis. Flimkien mal-banda se jieħdu sehem is-sopran Claire Caruana, l-alto Graziella De Battista, it-tenur Alan Xiberras, il-baxx Alfred Camilleri, il-klarinettista Christopher M. Camilleri, flimkien mal-kor Kappella Mużikale Ċeċiljana. Id-dħul għal dan il-kunċert huwa b'xejn.